Dan huwa mument kruċjali u kapitlu ġdid ta' kif għandha ssir il-politika. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fl-ewwel diskors tiegħu fil-Parlament ta' Malta bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni. Diskorsi li matulu saħaq dwar l-importanza tal-għaqda nazzjonali hekk kif sostna li l-poplu Malti u Awċi ma għandux jibqa' mifrud bejn minnu aħmar u blu. Xi ħaġa li Alex Borg ilu jisħaq dwarha sa minn meta ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Mill-ewwel sħaqt fuq l-importanza tal-għaqda nazzjonali. U dik hija xi ħaġa li dejjem kienet fiha u dejjem ħanibqa' nipproġetta anke f'din il-kariga biex nara illi ma nibqgħux nifirdu l-aħmar u l-blu imma nħarsu biss f'kull ma nagħmlu l-interess nazzjonali, l-interess tal-ġid komuni u l-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Fil-Parlament Alex Borg wiegħed il-Partit Nazzjonalista se jkompli joffri l-viżjoni ta' gvern alternattiv u mhux biss ta' gvern fl-oppożizzjoni biex bekk ikompli joffri l-għajnuna lil kull min għandu bżonn. Inkomplu nkunu voċiferi u nirrappreżentaw mhux il-ftit imma il-ħafna ukoll però bħala gvern alternattiv. Irrid nara illi aħna bħala t-tieni l-ikbar partit f'Malta u bħala l-oppożizzjoni ta' pajjiżna irridu nkomplu noffru viżjoni b'saħħitha ta' gvern alternattiv. Jiena nemmen u nisħaq fuq il-bżonn illi nibqgħu nipproġettaw lilna nfusna bħala a government in the making. U nemmen bi sħiħ illi bil-ħidma effettiva tal-grupp parlamentari warajja iva kapaċi noffru gvern alternattiv illi ħares l-interessi mhux biss ta' naħa waħda imma tal-poplu Malti u Awċi kollu. U insista li blajnuna tad-deputati kollha l-Partit Nazzjonalista jista' jkun l-aqwa alternattiva għal dan il-gvern. Intant din kienet l-ewwel seduta parlamentari wara l-waqfa għal vaganzi tas-sajf. Il-Prim Ministru Robert Abela ma kienx preżenti għad-diskors ta' Alex Borg u lanqas ma attenda għal ħin tad-domandi parlamentari.